L-għadda tal-miliet waslu f'pajjiżna l-ewwel 10,000 doża tal-vaċċin ta' BioNTech u Pfizer għal kontra Covid-19. Kien għal-ħabta ta' 11/20 meta fl-Ajruport Internazzjonali ta' Malta niżel l-ajruplan tat-tip DC Sun li ġie minn Amsterdam l-Olanda. Preżenti kien hemm il-Prim Ministru Robert Abela u d-Deputat Prim Ministru Ministru għas-Saħħa Chris Fearn flimkien mas-Supretendent tas-Saħħa Pubblika il-Professur Charmaine Gauci. Waqt edizzjoni speċjali ta' One News, il-virologu Chris Barbara spjega kif l-awtoritajiet tas-saħħa għamlu l-eżerċizzi li kien hemm bżonn biex dan il-vaċċin jitwassal b'mod tajjeb. Rajna fil-fatt l-inġinier tal-CPSU tal-Isptar Mater Dei fejn telgħu fuq l-ajruplan tinsewx il-loġistika li d-temperatura ta' dan it-tilqim qiegħda f'70 grad taħt iż-żero. Jiġri iżna ġibna parti mill-Alaska magħna fuq dan l-ajruplan u dik il-katina ta' kesħa ma tista' tinqata' qatt. Fl-ajruport ukoll kien hemm diversi soldati mill-Forzi Armati ta' Malta sabiex iżommu l-post sigur. Il-vaċċin ta' Pfizer u BioNTech wasal Malta wara tnejn li għadda l-Aġenzija Ewropea tal-Mediċini, l-EMA, approvatu u ftit wara l-Kummissjoni Ewropea approvat ir-rakkomandazzjoni biex dan jitqassam fis-27 membru stati kollha tal-Unjoni Ewropea. Il-ħadd filgħodu se jingħataw l-ewwel tilqim għal kontra l-Covid-19. Fl-ewwel jum li se jitqassam dan il-vaċċin se jitlaqmu 55 persuna. Bl-ewwel persuna se tkun infermiera mit-taqsima tal-Mart Infettiv fl-Isptar Mater Dei.